Ir-ritorn ta' Joseph Muscat, l-attakki ta' bela fuq l-istituzzjonijiet, il-protesti fit-toroq kontra l-Covid, ir-riżenji u l-akkużi serjissimi fil-qorti, l-iskandlu ta' Chief of Staff ta' Fern, is-sensi fl-Air Malta u l-isplużjoni fl-oli tal-ħajja. Kollha fatti u sitwazzjonijiet li qed ipoġġu pressjoni akbar fuq il-Gvern Laburista il bħalissa jinsab f'nofs kriżi. Tant illi l-inkwiet fuq il-kabinet qed ikompli jikber b'ministri jduru lura l-ġurnalisti oħrajn no comment u oħrajn jispiċċaw jattakkaw lil kru ta' Net News bit-tixjir tal-idejn u b'teddit li mhux se jagħtuna aktar kummenti. Ministru, Chief of Staff tiegħek kemm jaqla flus fix-xahar? Ministru, il-Chief of Staff tiegħek kemm jaqla flus fix-xahar? Diġettilkom, meta tajtkom kommenti, tajtu li t-lekwarti minnu jimmissi nibqa' nagħti kommenti. Mela, jekk joħroġ għall-elezzjoni Joseph Muscat, ħateħla appoġġ. Timmanipulaw l-aħbar, mhux tieħdu l-kummenti timmanipulaw l-aħbar. Allura mhix ħaġa. Domanda ċara. Hija din is-sitwazzjoni li sibna tistennina barra l-Parlament wara ġimgħa il-ġabet terremot fuq il-Gvern ta' Roberta Bela. Gvern il qed jinsa r-realtajiet tan-nies iżda dawk ta' madwaru qed isib l-eluf. Bħal fil-każ tal-campaign manager tad-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern, Carmen Chantar, li nħattret bħala kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi paga ta' 13,000 euro fix-xahar għal 5 snin. Apparti li fl-aħħar xhur inħatret ukoll bħala Chief of Staff ta' Fern. Ministru, il-Chief of Staff tiegħek fix-xahar kemm jaqla? Il-pagi ta' Chief of Staff huma pubbliċi huma 13,000 fix-xahar. Il-pagi ta' Chief of Staff huma pubbliċi u kulħadd jafhimhom. Saqsejna wkoll lill-membri tal-Kabinett u d-Deputati Laburisti dwar id-diskorsi li jagħmel il-ħadd Roberta Bela meta talab lin-nies ikellmu lilu. Banalisti jgħidu li din hija turija tal-falliment tal-Ministri ta' taħtu. Fejn tħossu li hemm xi istituzzjoni li qed titterrorizzakom toqgħodux tħabtu bibien. Ejjew dirett għandi. Il-Prim Ministru qal lin-nies biex ikellmu lilu dirett, dak għax fallejt bħala Ministru. Saqsejna wkoll li d-deputati tal-Labor jekk jappoġġawx lill ex Prim Ministru Joseph Muscat la darba jfettilu joħroġ għall-elezzjoni ġenerali, buti farfru u oħrajn jibżaw jieħdu pożizzjoni. Jekk joħroġ għall-elezzjoni ġenerali Joseph Muscat, inti lesti tieħla appoġġ. M'għandix kommenti x'nagħti, grazzi. L-ex mexxej tal-partit li tagħmel parti minnu inti. Inti lesti tieħla appoġġ tiegħek. Jiena naħseb illi rridu niffokaw fuq ix-xogħol li qed nagħmlu aħna bħala Gvern, il-Prim Ministru Dr. Roberta Bela miexi tajjeb ħafna. Francesco Catania, Net News.